Fl-ewwel 20 xahar ta' amministrazzjoni Laburista nħolqu impjiegi daskemm kienu nħolqu fil-5 snin tal-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Dan jirriżulta minn analiżi tal-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar in-nies fix-xogħol ippubblikata il-ħamis. Jirriżulta li f'Ottubru 2014 l-ammont ta' ħaddiema full-time kien 6,093 iktar mill-istess xahar tal-2013. Dan ifisser li t-total ta' nies b'impjieg full-time qabeż il-172,000. B'hekk meta mqabbel mal-bidu ta' Marzu 2013 kien hemm żieda ta' 10,006 impjegati iktar full-time. Dan meta matul il-5 snin ta' amministrazzjoni preċedenti kien hemm żieda ta' 10,600 impjieg full-time. Intant din l-aħħar statistika turi l-maġġoranza ta' żieda fl-impjiegi kienet fis-settur privat. Fl-istess ħin il-Gvern qiegħed iżid ir-riżorsi f'settur importanti fih danu. Imqabbel mas-sena ta' qabel kien hemm 415-il persuna aktar taħdem fis-settur tas-saħħa pubblika u 385 persuna aktar taħdem fl-edukazzjoni pubblika. Fost l-iktar li gawdew miż-żieda fl-impjiegi wieħed isib il-ħaddiema Awċin. Fl-aħħar sena tal-Gvern preċedenti kien hemm tkabbir ta' 18 l-impjieg biss f'Għawdex. Matul is-sena li titkellem dwar l-istatistika kien hemm żieda ta' 506 impjiegi li tfisser 28 darba aktar. Fis-stqarrija tal-Gvern intqal li dawn l-aħħar figuri jindikaw kemm il-politika tal-Gvern fil-qasam ekonomiku qed tħalli l-frott. Intqal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli inċentiva lis-settur privat biex joħloq aktar opportunitajiet ta' xogħol għax dan huwa l-mod li bih jiġi ġġenerat aktar ġid li tqassab mod ġust fost il-familji Maltin u Awċin.